Id-diskussjonijiet mal-familja ta' Nicolette Girxi għadhom għaddejjin b'mod konfidenzjali u b'rispett lejn l-inkjesti li hemm fuq dan il-każ u fuq kollox b'rispett lejn l-istess vittma u l-qraba tagħha. Dan qiegħed isir kemm il-Prim Ministru li għandu laqqas skedati mal-familja kif ukoll ma' 3 ministri involuti. Dan iddikjaraħ fi stqarrija l-Gvern li xejn rapporti fil-medja li qalu li l-Prim Ministru Roberta Bela ma jridx jintaqa' mal-familja tal-mara li nqatlet mill-ex sieħeb tagħha fir-residenza personali fis-Swatar nhar 11 ta' Awwissu li għadda. B'reazzjoni għall-istqarrija mill-Partit Nazzjonalista li rikeb fuq dawn ir-rapporti, il-Gvern qal li hu deplorabbli kif każ traġiku ta' dan it-tip jispiċċa mdawwar f'ballun politiku. Il-Gvern fakkar ukoll li minn barra l-inkjesta maġisterjali dwar dan l-omiċidju, għaddejja wkoll inkjesta mill-Bord Indipendenti għall-ilmenti dwar il-Pulizija, ippreżeduta mill-Imħallef Valencia, waqt li separatament inħattret inkjesta indipendenti immexxija mill-Imħallef Emeritu Lawrence Quintano. Fl-istess waqt, il-Gvern riafferma l-impenn tiegħu li jkompli jinvesti u wettaq riformi intiżi li jipproteġu lill-vittmi ta' violenza domestika. F'dan ir-rigward intqal ukoll li minkejja li sar ħafna fl-aħħar żmien anke bl-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet tal-Imħallef Emeritu Valencia dwar inkjesta fuq femiċidju li seħħ sentejn ilu, il-Gvern jibqa' kommess u impenjat b'mod saħħtu li jkompli jġib aktar bidliet. L-istqarrija temmet tgħid li dan qiegħed isir biex jibqa' jindirizza kemm jista' jkun possibbli sitwazzjonijiet evolvu marbutin ma' realtà ta' vjolenza domestika u dik abbażi tal-ġeneru.